Fil-Parlament, il-Prim Ministru Roberta Bela ħabbar li f'Ġunju li ġej se jseħħu żviluppi kbar anke minn pajjiżi Ewropej li se jwasslu biex il-Palestina tiġi rikonoxxuta bħala stat. Dwar is-sitwazzjoni fil-Lvant Nofsani, Dr. Bela qal li l-Gvern bl-ebda mod ma żbilanċja lilu nnifsu kontra l-poplu Palestinjan u qal li din hija kwistjoni li għandha tiġi trattata baqda u mhux b'partiġjaniżmu. Qal li r-rikonoxximent tal-Palestina ilha tiġi diskussa mal-40 sena u fakkar kif ftit ta' xhur ilu kienu wieħed minn 5 mexxejja Ewropej li firma dikjarazzjoni illi mal-moment opportun se jirrikonoxxi lil Palestina bħala stat. Il-Prim Ministru qal li din mhux kwistjoni ta' kif se tiġri, iżda meta se tiġri u qal li se jkun hu l-Prim Ministru li jagħmel dan. Dwar il-bastiment Conscience qal li din hija kwistjoni sensittiva u delikata li issa hija solvuta. Il-Gvern qal ħa pożizzjoni li l-persuni abbord jiddaħlu f'Malta fejn ittieħdu mal-ewwel l-ajruport sabiex jaqbdu titjira lejn pajjiżhom filwaqt li sit il-bastiment imbagħad qabad it-triq lejn port Mediterranju ieħor. Ringrazzja lit-Turkija tal-għajnuna li tat f'dan il-każ u qal li bejn iż-żewġ pajjiżi hemm relazzjoni tajba u rringrazzja lil kap tal-Oppożizzjoni għal kooperazzjoni f'dan il-każ. Fi żjara li kellu fil-Ġordan, il-Prim Ministru qal li l-Ministru Owen Bonnici li kienet jakkumpanjah iffirma 4 MOUs dwar temi differenti fosthom dwar l-enerġija u l-ilma. Hemmhekk Dr. Bela żar ukoll kamp ta' refuġjati b'nofs residenti fih qal kienu tfal. Ħabbar li l-Gvern Malti ta' qotja finanzjarja bħala għajnuna għall-operat tal-istess kamp. Fit-tweġibiet tiegħu il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech ringrazzja lill-Prim Ministru tal-Kooperazzjoni illi wera fil-kwistjoni tal-bastiment Conscience u qal li se jsibu dejjem ta' appoġġ fi kwistjonijiet nazzjonali. Fid-dawl il-Prim Ministru firma dikjarazzjoni konġunta flimkien ma' 7 pajjiżi għal waqfien mill-ġlied f'Gaza, talab lill gvern sabiex flimkien ma' l-Oppożizzjoni bħala Parlament maqut issir dikjarazzjoni simili. Il-kap tal-Oppożizzjoni tkellem ukoll dwar ir-rikonoxximent tal-Istat Palestinjan u qal li f'dikjarazzjoni li għamel id-deputat mexxej tal-Partit Laburista Alex Aġus Saliba dan qabel li għandu jsir hekk. Għalhekk Dr. Grech talab lill-Prim Ministru jgħid jekk jaqbilx mad-deputat mexxej Laburista u jirrikonoxxi lil Palestina bħala stat. Dwar il-ftehim li ġie ffirmat fil-Ġordan primarjament dwar l-enerġija u l-ilma, qal li l-Gvern għandu jagħti aktar informazzjoni dwar dan għaliex qal huwa ta' interess nazzjonali.